Għal xarjuħor fl f'Lulju li għadda, Malta kella l-inqas rat ta' minn fost il-pajzi kolla fil-Zona Euro. Danġi konfermat minn ċifri tal-Eurostat, l uffiċu tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Minn dawni ċifri ħareċ li ir-rata ta' pajz na' kienet ta' 3% din ir rata i fermin qas rata medja taqat fil zona uro li ta 6.4% bid differenza għaw nekki aktar mid doppju e kifi ta 3.4% min dawni ċifri ħareċ li wara Malta blin qas rata taqat flulju كنا من إسلوفينيا، الجرمانيا او هولندا، دام في الوقت الأكتر بايس لأندولاك لك برا أو اسبانيا برا 11.5 خمسة في المية ورا إم الجريتيا براتا في المية u l iżvezja u l-Finlandja brati ta' 8.6% u 8.5% rispettivament. Irrata baxa ta' għad f'Malta fost il-pajizja z-zona euro tkompli ma dawk reġistrati fl ħarxur xhur Malta f'dan il-xar imsemmi il-reġistrat fost l-inqasrat ta' għad fl-istoria. Dill-inqasrat ta' għad ġiet il fi fizmin ta' sfidi internazjonali bil-gwerer fl-Ukrajna u fil-fat nofsani.